Fuq medda ta' 3 snin aktar minn nofs id-djar tal-Gvern għal skop soċjali ġew riġenerati. Dan sostnih il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes fil-Parlament it-tnejn filgħodu fil-ħin tal-mistoqsijiet. Li mill-istokk eżistenti ta' 1117 il-blokka sar xogħol madwar 54% tal-istokk kollu tal-housing soċjali. Il-Ministru Galdes spjega wkoll xogħlijiet li qed isiru biex aktar blokkok tal-housing jgawdu minn dawra tajba. Din is-sena wkoll ħankun qegħdin nirranġaw anke blokki fil-lokalitajiet ta' Raħal Ġdid, Ħażebbuġ, Santa Venera, għandna 6 blokkok ħal Tarxien, l-Imsida, Santa Luċija, ir-Rabat, ħal Kirkop, il-Marsa, il-Mosta, il-Furjana, Bormla, Birkirkara, il-Belt Valletta, l-Isla u anka San Ġwan. U dan ifisser ukoll li dan ix-xogħol estensiv ħajibqa' għaddej minn sena għal sena. Fil-Parlament il-Ministru Galdes spjega wkoll kif b'kollaborazzjoni mal-Kunsilli Lokali qed isir tisbieħ fil-komun tal-blokok tad-djar tal-Gvern. Hawn il-Ministru Rodrik Galdes qal li l-Kunsilli jgawdu minn skema ta' qotja mill-Gvern u issa se jsir tisbieħ tal-komun ta' 112 blokka. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali qal li sas-sena d-dieħla se jkunu tpoġġew madwar 158 lift biex id-djar tal-Gvern ikunu aċċessibbli. Lifts ukoll sas-sena 2022 ħankunu installajna madwar 158 lift madwar il-pajjiż kollha. Il-ħsieb u l-mira tagħna hija li kull blokka ssir aċċessibbli fejn tista' ssir